Gloria للمسير ولبن وللسبيرتو بالسفر Sinaqra lkom il-messaġġ tal-erba' l-għaddew 14 ta' Settembru. Naqra l-messaġġ, ngħidu r-rużarju u ngħixu fir-rużarju dak li hemm f'dan il-messaġġ. Eżisu lidi, u lidi ta' qalbi. Kemm qegħdin titolbu lidi? Xi fisser it-talba lilkom? Kemm qed issibu ħin biex titolbu u biex tinqataw mill-ġurnata biex tinġabru? Kemm qed issibu ħin? U xi ngħidu wliedi għall-ħdud u l-btajjel? Xi ngħidu għalihom? Lil Alla qegħdin tagħtuh dak kollu li huwa ta' Alla? Jew qegħdin tagħżlu? Ix-xogħol jiġi qabel. Jiġi l-ewwel. X'taħsbu wliedi? Il-ħadd qegħdin issegwuh? Qegħdin tattendu quddies il-ħadd? Jew insejtuh? Jew dan tan-nanniet? Il-ħadd hawn min jaħdem ukoll b'kapriċċ. Għaliex wliedi? Ħarsuh il-ħadd, inġabru falla, inaqdu. Iva wliedi, il-ħadd ħalluh imbierek. Ħalluh għall-quddies u mhux kif hawn ħafna li qed jittraskuraw il-quddies minħabba x-xogħol. Iva wliedi, inġabru b'mod speċjali fil-quddies u fit-talb il-ħdud. Iva wliedi, din hija x-xewqa tiegħi. U x-xewqa ta' ibni Ġesu. Il-ħadd għatu każu.
iva uliti. Tħallux l-istess, tħalluħx l-istess bħal fost il-ġimgħa. Inġabru. U intrefgħu lej ibni Ġesu. Grazzi, uliedi, tal-ismajtu s-sejħa tiegħi. Nitlobkom tirriflettu fuq dan l-ismajtu u nħejju ruħna t-talba tar-Rużarju f'dan id-dawl ta' dan il-messaġġ. Natu bidu għal-Rużarju fl-mkien rrod s-salib fl-isem tal-Missier, tal-Ben, tal-Spiritu s-Santu għammen. Namlu l-intenzjoni jittana u fl-istess ħin n-offru dal-Rużarju biex pajizna jiġi meħlus mill-abort. Ġejt u d-dimek nitlo, qalbi kolla tama fi, f'dan il-jum tan sabir. Imħabt il-rit natik Ave Maria Grazia plena Dominus tecum Benedicta tu Alla tana, isma tal-btana Ehle sejna wi afmana Gloria lill-Messier, lill-Iben u lill-Spirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna. Għalik jisma tal-btana Ġesu li twiena tal-ina u rridu kun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaqfrinna d-nubietna, ħarisna min-nar tal-infern. Kulġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn il-ħnina tiegħek. L-ewwel misteru tal-Glorja. Naħsbu meta sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Qal l-anġlu lin-nisa. La tibżgħux. Naf li qegħdin tfittxu lil Ġesu li kien mislub. Mhux hawn. Qam bħalma qal. Ejjew waraw fejn kienu qegħduh. Murru malajr għejdu lid-dixxipli tiegħu. Li għamil l-imwiet. U għara, se jmur qabilkom fil-Galilea u taraw hemm. Għara, qedtilkom. In-nisa telqu malajr minn ħdej il-qabar, kollhom biża' u ferħ kbir. Ave, ave, ave Maria, ave. Missieri jinti fil-smewiet jitqadi s-smewiet jiri saħdnatek jikun l-trittib kif il-semmek daftar. Isni marik marija bi grazzi t-bemlija il-mulej u għamijak il-bilka jinti fost il-nisa bijak il-frott Tal-ġuftija ġesu. Isni marik marija bi grazzi t-mimlija. Il-mulej għamijak. Il-birka jinti fost il-nisa. Un-bira fi frott tal-ġuftija ġesu. Isni marik marija bi grazzi t-mimlija. Il-mulej għamijak, il-birka jinti fost il-nisa, un-bija fi frott tal-ġuftija ġesu. Għaddisa għal-jom għal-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 
اسمي مليك ماريا بجراتي المملية الملاي واميك ان بيرك انت فرست النساء ان بيرك الفروت تجفتي على جسو اسمي مليك ماريا بجراتي المملية الملاي واميك ان بيرك انت فرست النساء ان بيرك الفروت تجفتي على جسو Gloria del Messiere del Ben e del Spirito Santo. Gesù, le tue letanina, rite compri de pana. O Gesù, ti è affredda dubitna, haris na mennarta le per, o genna le erbe colla, specialmente au clattara zobzonta, nina tie. Filhabes misterio tal gloria nasbuf metastina Maria, ġiet inkurunata minn Trinità Qaddisa Sultana tas-Sema u tal-Art. Il-Konċilju Vatikan it-Tieni jallimna lill-Verġin Immakulata wara l-ħajja tagħha f'din id-dinja tollit mill-mulej bħala s-Sultana tal-Univers kollu biex issir tixbaħ bisħih lill-bina Ġesu Sultan tas-Laten. Ejja Spiritu Qaddis, sejja permezz tal-interġessjoni tagħna tal-Ħajja Immakulata ta' Marija, l-Arusa maħbuba tiegħek. Ave, Ave, Ave Marija, Ave. Ismawiet, jitqaddu fismek, tiġi saltnatek, ikoll li t-tritint kif is-semek daflar. Isni Marik Marija bi grazzi t-memrija, il-mulej huwa miegħek. U bierk inti frost in-nisa, u bierk il-frott ta' ġufti għal Ġesu. Isli Marik Marija bi grazzi t-mimlija, il-mulej huwa miegħek, il-bierk inti frost in-nisa, u bierk il-frott ta' ġufti għal Ġesu. Isli Marik Marija bi grazzi t-mimlija, il-mulej huwa miegħek, il-bierk inti frost in-nisa. U bieg il-frott ta' ġufti għal Ġesu. Isli Marik Marija bi grazzi t-mimlija, il-mulej huwa miegħek, il-bierk inti frost in-nisa. U bieg il-frott ta' ġufti għal Ġesu. Gloria il-missier. Il-Liben u l-Spirtu s-Santu. Salve Regina, Mater Misericordiae, Vita Dulcedo, Espes Nostra Salve, Suspiramus, gementes et frentes, in ac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos, misericordies oculos, ad nos converte.